Proposti benefiċċji l min jinvesti fl-istabilità u l-ħaddiem. Ippenalizzat min jabbuża mill-ħaddiem. Fost il-miżuri proposti fil-Labour Migration Policy biex kulħadd ikollu d-dinjità tiegħu, l-obbligu li ħaddiema ġodda minn pajjiżi terzi jitħallsu fil-kont bankarju. Ma' TVM News l-ekonomista li ħadem fuq din il-politika, Ian Borch, istqar li l-istabilità fis-suq tax-xogħol hi fundamentali għall-produttività. L-ekonomija kibret mod sostanzjali f'dawn l-aħħar 10 snin u magħha ġabet allura domanda kbira għal ħaddiema. Din id-domanda kienet parti minna waslet għal tnaqqis fil-qatt, żieda kbira fil-parteċipazzjoni tan-nies għaliex u tnaqqis fl-inattività għaliex in-nies ħassuhom aktar komdi jitlu fil-post tax-xogħol tagħhom, imma ovvjament magħha ġabet żieda fil-ħaddiema barranin. Proposta ewlenija oħra li x-xogħol jiġi reklamat mal-Jobs Plus u l-Jures. Bekk jintlaħqu qabel xejn il-ħaddiema Ewropej. Tipproponi wkoll l-ingaġġ minimu ta' ħaddiema Maltin u Ewropej qabel jitqabdu ħaddiema minn pajjiżi terzi. Istabbiliti wkoll kriterji biex jekk kumpanija tkeċċi ħaddiem għax in-negozju mar ħażin imma tkunx tista' tapplika persuna barranija l-istess pożizzjoni fi żmien sena. Propost ukoll li dawn il-ħaddiema jiġu offruti kuntratt ta' mhux anqas minn sentejn u żmien sakemm isibu xogħol ġdid jiġi estis sa 60 jum. Miżura oħra li qed tiġi proposta hi li l-ewwel impjegati f'kumpanija jridu jkunu Maltin jew Ewropej fejn idħlu kontrolli min jiġib viża li mhix tax-xogħol ma jistax jibqa' biex jaħdem. Qed isir enfasi wkoll fuq il-ħiliet tal-ħaddiema. Irridu nibqgħu pajjiż kompetittiv ħafna f'dak li għandu x'jaqsam għall-ħiliet biex nmexxu l-ekonomija għall-istep li jmiss għall-ekonomija b'valur miżjud għoli. U allura l-obbligu li ħaddiema minn pajjiżi terzi jattendu għal korsijiet qabel jiġu Malta biex jintegraw aħjar la darba jirfsu l-adba ta' pajjiżna. Propost ukoll li l-skills card tiġi estiża l setturi oħra. L-ewwel fis-settur tal-kostruzzjoni, kif rakkomandat mill-inkjesta Ġan Paul Sofija. Intant, ir-riforma tagħmel qatt ta' eċċezzjonijiet f'setturi essenzjali bħas-saħħa u l-kura tal-anzjani billi għandhom bżonn aktar nies fihom.